Fil-ġranet li għaddew uffiċjali mill-Ministeru għal Affarijiet Barranin kienu tripli biex jissorveljaw il-ġbieru l siġillar ta' dokumenti li se jinġibu Malta biex jintużaw għal stħarriġ li qed isir dwar il-mod kif jaħdem il-Konsolat ta' Malta fi Tripli. Dan kien ikkonfermat fi stqarrija tal-Ministeru għal Affarijiet Barranin li tagħmel referenza għal rapporti dwar possibilità ta' frodi fi ħruġ ta' viżi mill-Konsolat Malti fi Tripli. Rapporti kienu sostnew li l-Konslu għal Malta fi Tripli, Marisa Farrugia, isseħħet lura Malta biex tkun interrogata mill-Pulizija. Dan għaliex kumpaniji sostnew li l-letterhead tagħhom kienu falsifikati għal rakkomandazzjonijiet u inviti użati biex tinħareġ viża għal negozjanti Libjani. L-istqarrija mill-Ministeru tgħid li rċieva qatt ta' rapporti konfliġġenti dwar ħruġ ta' viżi u l-Ministeru mhuwiex f'pożizzjoni li jikkummenta dwar dak li qed jidher fil-midja fil-konfront ta' ċertu persuni. Żiedet tgħid li l-Ministeru informat li l-Pulizija qegħdin jieħdu azzjoni u jitkellmu mal-uffiċjal prinċipali responsabbli mill-ħruġ tal-viżi fil-Konsolat ta' Tripli. Intqal ukoll li l-ambjent li fih taħdem l-Ambaxxata Maltija fi Tripli u b'mod partikolari l-Konsolat li huwa responsabbli għal ħruġ ta' mijiet ta' viżi kuljum mhuwiex wieħed sabiħ mill-att ta' sigurtà fil-pajjiż u l-pressjoni tal-Libjani li jridu l-viża biex joħorġu minn pajjiżhom. Fil-fatt huwa fatt magħruf li xurilu l-Ministeru kellu jġib b'urġenza lill-uffiċjal li kellu f'Bengazi li kien responsabbli għal ħruġ tal-viżi minħabba teddida serja li kellu fuq ħajtu konnessa mal-qadi ta' dmirijiet tiegħu.